Tabħan naqraw Mattew 2, l-ewwel 12 vers, il-ġrajja ta' twelid ta' Ġesu. Mattew kapitlu 2. Issa wara li twieled Ġesu f'Betlehem tal-Ġudea fil-jiem ta' Erodi s-Sultan, ara xi maġi mill-Lvant waslu f'Ġerusalemm u qalu: fejn hu dak li twieled Sultan tal-Lut? Għax rajna l-kewba tiegħu fil-Lvant u ġejna nadurawh. U mal-Sultan Erodi sema' hekk kien iddisturbat u Ġerusalemm kollha miegħu. U laqqa il-saċerdoti ewlenin u l-iskribi kollha tal-poplu u informa ruħu minn għandhom fejn kellu jitwieled il-Kristu. Huma qalulu f'Betlehem tal-Ġudea għax hekk hu miktub permezz tal-profeta. Imma int Betlehem art Ġuda xejn affattu mint li żar fost il-gvernaturi ta' Ġuda, għax minnek għad joħroġ gvernatur li se jira il-poplu tiegħi Iżrael. Imbagħad Erodi sejjaħ il-maġi bil-moħbi u aċċerta ruħu minn għandhom dwar iż-żmien meta deret il-kewba. U bagħthom lejn Betlehem bil-qal morru u indagaw bir-reqqa dwar it-tifel ġkejken. U malli sibuh irrappurtawli ħalli jien ukoll niġi nadurah. U huma kif semgħu s-Sultan telu. Wara il-kewba li kienu raw fil-Lvant marret qudiemhom sakemm ġiet u għadet fuq il-post fejn kien hemm it-tifel ġkejken. U malli raw il-kewba ferħu eċċessivament fer kbir. U ġew fid-dar raw it-tifel ġkejken ma' Marija ommu u xteħtu jadurawh u fetħu it-teżor tagħhom u offrew l-għotjiet deb u lubjen u mirra. U billi kienu mussijin minn Alla bħolma biex ma jmorrux lura għand Erodi, irritornaw lejn pajjiżhom minn modi oħra. Amen. Bierakom issir il-qari tal-kelma tiegħek, aħna nafu li huwa it-tarif illi aħna neħtieġu għal manteniment u s-saħħa ta' ruħna. Grazzi missier tal-li hawnhekk naqraw dil-ġrajja tant sabiħa, tant pivotali, tant kruċjali għal relazzjoni tagħna miegħek għaliex huwa proprjament bil-twelid, bil-ħajja u l-mewt ta' sidna fuq kollox bl-irxoxt glorjuż tiegħu li inti qarribna lejk u irbaħtna għalik innifsek biex issa qed tagħmel poplu, qed tiġbor poplu għalik minn kull ġens, minn kull tribu, minn kull nazzjon taħt ix-xemx. Ningrazzjawk missier tal inti wkoll inkludejt lilna f'dan il-poplu tiegħek nitolbuk sabiex tkattar fina apprezzament akbar għal din il-ġrajja. Tatina wkoll mulej li aħna nkunu miġbudin attirati lejn ibnek Ġesu fil-ġmiel u l-eċċellenza kollha tiegħu. Da tolbuh għal glorja ta' ismu. Amen. Naħseb naf x'qegħdin taħsbu. Priedka tal-miliet f'Settembru, daqsxejn tiżgarra, daqsxejn barra mill-loka, però jien ma naħsibx bħalkom. Għaliex il-ġrajja tas-salvazzjoni tagħna tot kuljum għas-sena kollha. Il-ċelebrazzjoni tal-miliet infatti storikament nafu li bdiet f'Ruma ħabta tas-sena 336. Ġifieri kienu diġà għaddew 300 sena u iżjed minn Ġesu twieled, imbagħad bdiet tiġi ċelebrata din il-festa f'post wieħed f'Ruma. U bil-mod il-mod minn hemmhekk bdiet issir aktar u aktar popolari. Ngħid għalija dawn il-tradizzjonijiet ivvintati mill-bnedmin ma rridx li affettwawni u noqgħod b'sab'għajnejn illi ma jfettwani. Għalija hija xi ħaġa normali li iva f'Settembru nitkellmu u niċċelebraw l-inkarnazzjoni, il-twelid ta' Binalla fostna. Il-festa tal-miliet li bdiet f'Ruma infatti ma saritx btala nisranija qabel is-seklu 9. Ġifieri ħafna tradizzjonijiet ukoll bħal mija t-tiżjien tas-siġra tal-miliet u affarijiet oħra bdew nafu fil-Ġermanja u minn hemmhekk infirxu għal pajjiżi oħra, sakemm illum anke nies li huma prattikament pagani
u mhumiex insara jiċċelebraw il-miliet. Dan għalija ma jagħmel sens. Kuljum ir-rotħajr lill-Alla illi bagħat il-libnu imwielet minn mara biex jifdina għalih innifsu. Ħafna tradizzjonijiet jekk aħna ta' bilħaq Kristjani Evanġeliċi rridu noqogħdu għasa taħmu nipprotestaw li jsiru. U nafu li forsi ngħixu ma' nies li ma jaħsbux bħalna li joqogħdu anke taħt l-istess saqf ta' darna, rridu kunu sensittivi, però rridu nagħmluha ċara. Rridu nagħmluha ċara. Illi invenzjonijiet bħal għal presepju, pereżempju, ma nixriduhom. Ma nixriduhom. Il-presepju gustus, pasturi u għandek l-aġeb u għandek ħafna. Però tara slejh u jekk ma tkunx taf l-istorja biblika jgħalmek il-gideb. Per eżempju, kwalunkwe presepju tħares lejh u tara it-tlet slate maġi waslu fil-ar. Meta hawnhekk qed jgħidilna li daħlu fid-dar. Jiġifieri Ġesu ma kienx għadu tarbija, ma kien tfajjel ċkejken ta' inqas minn sentejn. Tajjeb, dawn it-tradizzjonijiet illi bdew biħsib tajjeb, infatti kien Franġisku t'Assisi. U akkreditat illi ħoloq l-ewwel xena tan-nattività. Fl-1223. Ġifieri inqas minn 100 sena ilu illi beda l-ewwel prasepju. L-idea inħoġbot u bdew. Però tħares il-prasepju jgħalmek il-gideb. L-ewwel Ġesu mhux biċċa tafal. Ibbejkjat. Il-maġi kienu għadu ma waslux meta Ġesu twieled. Franġisku għamilha din fi Greċja fl-Italja ċentrali bi-sforz tajjeb biex jipprova lin-nies jiffokalu l-attenzjoni tagħhom fuq il-ġrajja tat-twelid ta' Binalla fostna. Biex anke inaqqas jekk taħsbu li aħna biss materjalisti u ħsiebna flok ma tagħtu r-rigali ħarsu lejn il-prasepju, lejn ix-xena tan-nattività. L-iskop kien tajjeb, però ovvjament illum dawn l-użanzi nafu kemm m'għandniex nittjastru magħhom, imma aktarx Alla qed isejħilna biex nisimgħu kelmtu. U l-fidi tiġi mis-smieħ tal-kelma tagħna. Hemm illi rridu nikkonċentraw l-attenzjoni ta' ruħna. Din il-ġrajja kif jirrekordja Mattew l-urku wieħed li semmi il-maġi u li waslu Ġerusalem. L-għonet maġi huma naħsbu li kienu nies orrif, nies anke speċjalisti, nies pagani, però kienu speċjalisti fl-interpretazzjoni tal-ħolm, fl-astroloġija, tajjeb, u jgħidlek li hawnhekk ġew mill-Vant, ma nafux minn fejn. Perk tara l-mappa il-Vant ta' Iżrael hemm pajjiżi bħal huwa l-Iran, l-Iraq, l-Afganistan, l-Indja, minn kemm il-bogħod ma nafux. Ma ġew minn dik in-naħa tajjeb, però li jaġbuna dawn il-maġi u ma nafux kienu xtlieta, dinna nassumu aħna għax meta fetħu r-rigali tagħhom kienu 3 rigali differenti, però jista' jkun li kienu aktar minn 3. Ma ma jgħidilni speċifikament. Tajjeb ħallija xi ħaġa open. Però hawnhekk naraw dal-maġi mimlija entużjażmu, għandhom dik il-ħeġġa u ħadu azzjoni. Tistgħu timmaġinaw naħseb jiena ma nkunux qed niżbaljaw li vjaġġaw mijiet ta' mili, ma kienx xi ħaġa faċli. Il tivvjaġġa fuq bima tat-tabija, setet kienet ġemel, żiemel, ħmar, karwana, il tivvjaġġa dawk il-milli twal il għaliex kienu disposti u responsivi għal gwida li tom Alla. Raw din il-kewba, ftakru li l-Bibja tiddeskrivi, ma kienx kewba bħal mija x-xemx tagħna, però deret isa kewba. U allura l-Bibja bir-raġun tajt li kienet kewba. Setet kienet xi ħaġa mirakoluża ta' li Alla urihom biex iwassalhom
sabiex jiltaqgħu jiġu wiċċ imwiċċ mal-ċkejken Ġesu. U allura huma li kienu jafu fiċ-ċert ħaġa waħda, twielet sultan. Twielet sultan, mhux twielet tarbija li mbagħad forsi ta' 30, 40, 50 sena ssir sultan. Imma it-tarbija mill-mument ta' twelid tagħha hi diġà sultan. Xi ħaġa irregolari, xi ħaġa mhux tas-soltu, il għaliex l-ewwel titwieled prinċep. Tajjeb imbagħad meta jmut missierek tilħaq minn floku fuq it-tron tiegħu. Imma huma saqsew propjament fejn hu dak li twieled sultan tal-Lut. Diġà għandu l-jett u l-awtorità irjali fuq il-Lut. U allura marru Ġerusalemm, ovvjament Ġerusalemm kienet il-kapitali ta' Iżrael, u ovvjament il-post fejn jekk għandu jkun hemm sultan se jsibu hemmhekk. Ġifieri għall-inqas marru fil-post it-tajjeb u ma' nies ukoll li naraw kif anke tennew bil-gwida smewwiti. Ħafna drabi Alla jipprova jiġbdilna l-attenzjoni u ma nagħtux każ. Tant aħna biża nibqgħu għaddejjin fil-rotta tas-soltu, ma dawn probabbilment huma jivvjaġġaw f'xi stadju il-kewba tilfuha, jew ma baqax tidher. Ma mbagħad meta reġgħet deret, hawn jgħidilna illi meta malli raw il-kewba ferħu eċċessivament ferħ kbir. Il-ferħ li kellhom kienet xi ħaġa straordinarja. Il-għaliex għamlu forsi xi parti mill-vjaġġ tagħhom mexjin u ma jafux eżattament fejn sejrin. Imma huwa wkoll nies li Alla ħabbhom fis-sens li avolja kienu orrif u kbarat riedu jiltaqgħu ma' sultan akbar minnhom. Ma' sultan akbar minnhom. Fejn hu dak li twieled sultan tal-Lut? Għax aħna rajna l-kewba tiegħu fil-vant u ġejna nadurawh. Infatti ukoll kif nafu mill-istorja li dawn tawh qima, fettħu r-rigali tagħhom. Meta nagħtu qima, iva għandna ċertu tarif, nafu dwar Alla Trinità, nixteħtu qudiemu nagħtuh qima, però l-qima tagħna hija aktar kwistjoni tal-qalb. Aħna attirati li Alla, aħna miġbudin lejh. L-adorazzjoni jew il-qima tfisser illi tagħti minn qalbek u minn ġidek. Illi tesprimi ruħek it-tifwir ta' qalbek imma wkoll minn dak li għandek inti se sservi. Infatti l-lotjiet illi preżentaw lil Ġesu kienu deb, inċens u mirra. Fihom sinifikat. Anke Santi Padri mill-bidunet raw sinifikat u naħseb għandhom raġu deb denju għal personaġġ rjali. Denju għal xi ħadd li huwa sultan. Il-lubien jew l-inċens ifisser il-purità u l-attrazzjoni dak li jkun. Huwa ħwawar li ifuh ħafna, jattirak. Ġesu dik il-persuna huwa dak is-Salvatur illi jiġbidna lejh. Hemm ukoll il-mirra. Il-mirra simbolika ta' mewtu. Għaliex fl-aħħar mill-aħħar Ġesu għalkemm twila ċkejken tarbija ġie fid-dinja bl-iskop wieħed biex joffri ħajtu bħala fidwa għal ħafna. Il-mewt tiegħu kienet il-kapolavur tiegħu. Iva għallem fejja għamel meravilji, però il-kapolavur ta' Ġesu kienet propjament ir-rikonċiljazzjoni illi wetta għalina permezz tal-Kalvarju. Il-mirra li kienet użata anke mill-Lut għat-tifna. Meta kienu jitfnu il-mejtin tagħhom kienu ikkebbuhom ċraret bil-mirra magħhom. Mill-bidu sa tmiem l-istorja ta' dawn il-maġi naraw kif kienu reċipjenti tal-grazzja straordinarja tagħna. Għaliex huma mhux ħadd ieħor. Naraw kif Alla għandu l-jett, għandu jieħu l-inizjattiva biex il-dawk li jrid għalih innifsu jiġbidhom lejh.
dawn tqanqlu minn pajjiżhom, kienu gwidati, qataw xawqithom iva u rritornaw. Kollox skont it-treġija mis-sema. Il-mistoqsija tiegħi hija meta marru lura d-dar, min jaf kemm irrakkuntaw l-esperjenza unika tagħhom li ltaqgħu ma' tfajjel, kien għadu tfajjel ċkejken ta' inqas minn sentejn illi kellhom il-privileġġ kbir illi joffrulu lotjiet tagħhom. X'qegħdin noffrulu aħna Ġesu? Ġesu tagħna ħajtu, ta' ħajtu għalina. Kif qegħdin aħna nirrispondu għal din lotja straordinarja tiegħu. U li kien sinjur sar fqir biex bil-faqar tiegħu aħna nsiru sinjuri. Dinja il-turija, l-esibizzjoni tal-grazzja t'Alla, illi titlob rispons minn għandna. Il-grazzja t'Alla illi tnaddafna, illi taħfrilna ma wkoll illi tħarriġna biex ngħixu ġustament u pjetosament f'din id-dinja. Il-maġi hemm ukoll fl-istorja jissemmew l-iskribi. Jaħasejhom l-iskribi intellettwali. Daw kienu l-iskulari ta' Izrael, irġiel bi professjoni, kienu stmati. La crème de la crème, kienu l-aħjar. Fost kienu nies li imħarġa biex jgħaddu tradizzjonijiet ta' missirjietom, jgħalmuhom, jagħmlu kopji ġodda tal-iskrittura, kienu propjament professjonisti miġġuba fuq iċ-lidejn fis-soċjetà. Il-krema ta' Izrael. Frattant, dak li Mattew isemmi dwarhom ma tantx jirrifletti tajjeb dwarhom. L-ewwel nett dawna jinsabu flega mill-qrib mal-politiċi. U x'politiċi huma politiċi mill-ar. Erod il-Kbir, wieħed mill-iktar slaten baxxi u profani u immorali u dawn l-iskribi qegħdin jgħixu fil-palazz miegħu. Din hija stampa li repetit ruħha kemm il-darba u fit-tul matul is-swa tal-Knisja. Narraw il-mexxejja tal-Knisja illi huma fil-qrib mal-politiċi, fil-qrib mas-sultan, mal-imperatur. Żball kbir. Meta l-Knisja tissieħeb mal-Istat, il-Knisja ssir il-puppet tal-Istat. U tinsa l-mandat li rċiviet mis-sema u tibda tagħmel ħwejjeġ illi il-politiċi tal-art kapaċi jagħmluhom waħedhom. Ġesu qal ħalli l-mejtin jidfnu l-mejtin tagħhom. Dawn l-iskribi ma kienx posthom fil-palazz tas-sultan. Kien posthom li jgħalmu il-kelma t'Alla lin-nies. Però ovvjament tilfu l-iskop kollu tagħhom. Meta Erodi saqsihom fejn kellu jitwieled il-Messija? Intom tafuha l-Iskrittura. Qed jinqeda bihom u huma kienu lesti bit-tweġiba, kienu jafuha. Ma kinux fejn mor jaqraw l-Iskrittur biex jaraw fejn għandu jitwieled il-Messija, kienu jafuha diġà. Kienet moħħhom, jafuha bl-amment. Mikea, kapitlu 5 vers 2. Għax hekk hemm miktub mill-profeta. Betlehem tal-Ġudea, hekk hu miktub. Int Betlehem art Ġuda xejn affattu minn tliżar fost il-gvernatur ta' Ġuda. Għax minnek ħadd joħroġ gvernatur li se jira l-poplu tiegħi Iżrael. Kienu jafu dik hija profezija dwar il-Messija. Dwar Ġesu. U t-tweġiba kienet korretta, però hawnhekk nistħajjilhom qishom fi kwiz bibliku. Ġieli nies li jagħmlu kwiz bil-Bibja. Palli kieku nilagħbu bil-Bibja. Ħanaraw min jaf l-iżjed. Min kapaċi jirrispondi l-iżjed. Però l-Bibja Alla ma tajniex għalhekk. Ma tajniex biex nimlew moħħna fatti u avvenimenti tal-Bibja. Il-Bibja hija mogħtija biex twassalna għal Ġesu. Lin-nies ta' żmienu Ġesu qallhom intom tistudjaw jew tfittxu l-Iskrittura. Għax fiha taħsbu li għandkom il-ħajja dejjem. Frattant hija l-Iskrittura nfisha li tagħti xhieda tiegħi. Imma intom ma tridux tiġu għandi biex ikolkom il-ħajja. L-Iskrittura ħafna nies jaqrawha, jimlew moħħhom intellettwalment biha u ma tiswielhom xejn. Din hija traċedja. Din hija traċedja li jiena rrid nafżakom dwarha u għodu attenti.
minn dik il-tentazzjoni li inti tajt interessanti l-Bibbja, irrid nara x'fija, irrid nitgħallimha. U ħajtek tibqa' l-istess. U tibqa' mingħajr ma tkun imlaqqam vitalment fis-sit Ġesu Kristu biex ikollok il-ħajja eterna. Huma wieġbu lill-Erodi f'Betlehem tal-Ludea. Betlehem kien raħal ċkejken, għadu raħal ċkejken sal-lum 7 kilometri fil-nofsinhar ta' Ġerusalemm. Betlehem illi tfisser anke kważi bil-Malti bejt tal-laħam, dar tal-ħobs. Jekk taqlibha dar tal-ħobs. Alla fil-providenza tiegħu ried illi il-Messija jinbagħat f'din id-dinja imwieled f'Betlehem. Għaliex Iva Ġesu huwa dak illi provdina il-ħobs ħaj li nżemm is-sema. Lilu nnifsu biex se jgħid min jemmen fija għandu il-ħajja ta' dejjem. Tassew ngħidilkom min jiekol ġismi u jixrob demmi għandu l-ħajja fih u jiena nqajmu fl-aħħar jum. Betlehem il-post illi Alla tagħna il-ħobs biex immorru hemm u niklu biex ruħna tgħix. Frattant dawn l-iskribi tant eruditi, tant edukati fl-iskrittura li kienu l-esperti ta' dak iż-żmien l-informazzjoni biblika ma ffettwathomx. Weġbuh l-Erodi laqqas biss ndenjaw illi jqumu posthom u jaraw isma' dan li qegħdin isaqsu ħammu naraw. U biex veru. Twelidx is-sultan tal-Lut x'ħasra vera. Ħasra. Ħafna huma hekk u tkun vera ħasra akbar jekk inti nnifsek huwa hekk. Jekk ġimgħa wara ġimgħa qed tisma' minn għalhekk qed titgħallem u forsi iva qed iżżid fil-garzella ta' moħħok ħafna informazzjoni, però ġabu jgħidilna illi kunu għammiela tal-kelma u mhux semmija biss għax altrimenti nkunu qegħdin inqarqu bina nfusna. Dawn l-iskribi huma twessija għalina. Ħanerġgħu niltaqgħu magħhom matul il-Vanġelu kollu, Ġesu kemm il-darba lilhom u s-saċerdoti ewlenin u l-Farizej daħal f'kontroversja magħhom propjament il għaliex ir-reliġjon għalihom kienet xi ħaġa esterna, xi ħaġa intellettwali. Kienet reliġjon mingħajr indiema vera. Imbagħad għandna wkoll f'din il-ġrajja sultan. Erodi l-Kbir baqa' magħruf fl-istorja. Forsi għaliex kienu li inkariga biex it-tempju ta' Zerubabel jerġa' jissewwa u jitkabbar u proġett li dam 46 sena biex tlesta, però din dal-proġett forsi li għamlu biex jinoġob mal-Lut b'ebda mod ma jifdi l-karattru tiegħu. Erodi kien sultan korrott, infatti malli sema illi hemm xi ħadd li twielet sultan tal-Lut tħawwad probabbilment issuspetta li r-renju tiegħu issa kien meddet. Għax twielet sultan u ma kienx Ludi, kien Edomita minn Edom u allura hawnhekk ħassu meddet minaċċjat li forsi il-ħajja ta' tpaxxija ta' kumdita tiegħu fil-palazz Sirjali kienet spiċċat. Però Erodi kien nafu mill-istorja kemm kien bniedem kattiv skwalifikat bħala sultan. Ġosifus l-istoriku jgħid li kien jaqbillek tkun il-ħanżir tiegħu milli jibnu. Il-għaliex il-libnu qatlu. Qatel il-libnu stess. Kien bniedem kattiv aktar minn hekk, kien bniedem brikkun u faċċol. Lil-maġa għalilhom morru fitxu għamlu l-indaġni tagħkom. Meta ssibuh ejjew għajduli biex min ukoll immur nagħtih qima. Ma kellu ebda
ħsieb li jagħmel dan, ma sempliċement kien diġà qed ifassal pjan ħani, pjan brikkun f'moħħu biex jaqret lill-Messija ta' Alla. ċertament il-personaġġ l-aktar importanti f'din il-ġrajja kif jgħaddina Mattew huwa Ġesu. Bħal dejjem Ġesu huwa ċ-ċentru, huwa l-qofol tal-Iskrittura kollha. Kull fejn taqra l-Iskrittura b'xi mod jew ieħor tagħti xhieda tiegħu. Imma jekk taqra l-ktieb tal-Levitiku li huwa ktieb forsi għal stramp għax jiddeskriva ħafna sakrifiċċji differenti u l-assissin kif għandhom jilbsu l-festi tal-Lut. Ew tgħid per dawk ma kollha stampi sbieħ ta' Ġesu Kristu fil-persuna tiegħu bħala l-Qassis il-kbir tagħna kif ukoll fil-sakrifiċċju uniku tiegħu illi wettaq fuq il-Kalvarju. Ġesu huwa s-Sultan mis-sema. Il-ġrajja tiegħu mhix waħda komuni. Hawnhekk bit-twelid tiegħu u il-fatt li der fost wettaq profezija antiki. Diġà semmejna waħda ta' Mikea illi l-iskribi referewlu għalija lill-Erodi, però hemm oħrajn illi jitkellmu b'mod ta' bilħaq straordinarju dwar it-twelid tal-Messija. Iżajja 9 pereżempju, vers 6. Iżajja, fakkarkom Iżajja għex 7 sekli qabel ma tweled Ġesu. Bliema intelligenza umana, sempliċement umana, seta' jgħid d-diskors. Li ħares il-qudiem u jgħid se jiġri 700 sena aktar l-qudiem. Għas kapaċi ngħidu se jiġri 7 ijiem oħra. Vera? Għas wara 700 sena. Ovvjament il-profeti mnebħa minn Alla qalu minn qabel, irrakkontaw minn qabel il-ġrajja li mbagħad attwalment u storikament seħħet f'Ġesu Kristu. Iżajja jgħid ara għax tweldilna tifel, ingħatalna iben, u s-seta tkun fuq spallejh u jissemma ismu Kunsulier tal-Aġeb, Alla qawwi, missier għal dejjem, il-prinċep tal-paċi, mill-kobor tas-seta u s-slim tiegħu ma jkunx hemm tmiem. Fuq it-tron ta' David u fuq saltnat biex waqqafha u jwettaqha fil-ġustizzja u fis-sewwa minn issa u għal dejjem. Il-ħeġġa tal-mulej tal-eżerċiti se tagħmel dan. Profezija straordinarja għall-aħħar. L-għonet jgħid li dan is-sultan imwieled tifel, imwieled ċkejken, kellu jingħata t-tron ta' David u salta minn fuq għal dejjem. Għal dejjem. ċertament qed jitkellem dwar Ġesu il-Messija, il-Kunsulier tal-Aġeb. Trid parir tajjeb, x'qed taqrant mi qed tmur biex tfittex parir tajjeb. Huwa Ġesu l-erf mingħand Alla, illi jagħtina t-tarif tal-ħajja dejjem. Jissemma jismu Alla qawwi. Alla qawwi, hekk għarfu Tumas. Meta daħħal subaħ fil-pjagi u dej fil-kustat, miel quddiem mulej tiegħi u Alla tiegħi. Alla qawwi il-missier tal-eternità. Il-liben li m'għandux bidu u għall-prinċep tal-paċi. U dak li propjament iva ġie fostna f'din id-dinja biex jaħdem il-paċi bejn għal-bnedmin midinbin ħatja jġibna paċi malla. Mill-qowejn quddiemu imlibsa bil-perfezzjoni tiegħu. Is-Sultan tas-sema huwa ċertament il-fokus ta' din l-istorja kollha. U għalkemm hawnhekk narawh bħala tfajjel ċkejken ta' iżgħar minn sentejn, joħloq ferment, joħloq kważi dan il-paniku, anke Ġerusalem kollha tħawdet. X'insemat li dawn il-barranin, dawn l-istudjużi tal-kwiekeb li ġew kif iċċu għal xi ħadd li twielet sultan. Kif jista' jkun x'ġara? U allura il-slat maġi illi anke daħlu fit-trabil, daħlu f'ċertu periklu, anke forsi il-Marija illi kienet qiegħda trabbieħ Giuseppi magħha maħabba Ġesu, ċkejken Ġesu, kienu perikolati. Però Ġesu imbagħad ħeles lilhom u lilna minn periklu
wisq ikbar, wisq eħrex li huwa il-kastik fl-infern. Ġesu twieled ukoll bħala s-sultan tal-Lut. Is-sultan tal-Lut però wkoll tal-Ġentili. Kif tiżviluppa l-istorja naraw li Alla ma bagħtux bagħtu l-ewwel għall-Lut imma wkoll għall-Ġentili. Lil-mara Siro Fenissa Ġesu qalilha mhux xieraq illi l-ħobs jingħata il-ħobs tat-tfal jingħata lill-ġriewi. Però l-mara li kellha fiduċja f'Ġesu Kristu, persistenza ta' fidi fih, qaltu iva mulej. Imma anke l-ġriewi jieklu mill-frak tat-tfal. Għarfet illi Ġesu kapaċi jkun ħanin ukoll magħha, speċifikament ma' binta li kienet torturata minn spiritu ħażin. Ġesu ġie għall-Ġentili, għan-nies bħalna minn kull ġens taħt ix-xemx. Rumani 15 Pawlu jikkwota sensiela ta' skrittura mis-Salmi prinċipalment biex jurina li iva Ġesu ġie biex iwettaq il-patt ma' Abram, ma' David, ma' Mose, imma wkoll il-patt il-ġdid li kellu jkun għal ġnus tad-dinja. Rumani 15 vers 8 Pawlu jgħid, issa jiena ngħid li Kristu sar Ministru taċ-ċirkonċiżjoni ġifi tal-Lut għal verità tal-Alla biex iwettaq il-wedi li saru l-patriarki. Dik kienet importanti. Illi l-wedi antiki jitwettqu. U biex il-Ġentili jigglorifikaw l-Alla l-ħiniena tiegħu kif inhu miktub, għalhekk infaħrek qalb il-Ġentili u nanni lill-ismek u jgħid ukoll, kwotazzjoni oħra, ifirħu ja Ġentili mal-poplu tiegħu ukoll. Faħru l-mulej intom il-Ġentili kollha, faħruh intom il-popli kollha. Intom il-popli kollha. Jgħid ukoll Iżajja ikun hemm l-er ta' Ġessi u dak li jqum biex isaltam fuq il-Ġentili, fih il-Ġentili jittamaw. Din l-istorja hija storja li tolqotna mill-qrib għaliex propjament Ġesu twieled trabba għex ħajja perfetta propjament minħabba fina għal ġittana. Ġesu għas-sultan tal-Lut u għas-sultan tal-Ġentili, Ġesu għas-sultan tas-Slaten u sit universali u etern. Meta fil-jum fissat minn Alla qatt jirritorna f'din id-dinja skont il-ktib tal-Apokalissi kapitlu 19 vers 11 jgħidilna li rajt is-sema jinfetaħ u ara żiemel abjad u dak li kien qiegħed fuq u kien jismu fidil u veru u bil-ġustizzja jagħmel ħaq u jitqabad. Daw Ġesu Kristu illi twieled l-ewwel darba fl-umiljazzjoni, it-tieni darba se jidher fil-glorifikazzjoni tiegħu, fil-majestà, fis-supremazija kollha tiegħu. Kellu fuq il-mantar tiegħu jgħidilna Ġwanni u fuq wirku koxteħ. Issa miktub sultan tas-Slaten u sit tas-Sidien. Kif qegħdin naħarsu lejh dan Ġesu illi sar bniedem propjament bħalna il-bnedmin. Well, jekk nimxu fuq l-eżempju li tawna il-maġi, ħaqqu l-qima tagħna. Ħaqqu lil nafusna u l-aħjar tagħna. Mattew jgħidilna illi ġew fid-dar raw it-tifel ġkejken ma' Ommu Marija u nxteħtu jadorawh u fettu t-teżor tagħhom. U offrewlu għotjiet. La darba Ġesu Kristu dana jgħidha Siti Stad, missjonarju Ingliż fil-Kongo tal-Afrika, jgħid la darba Ġesu Kristu u Alla u mitalija m'hemm ebda sakrifiċċju. Gibi biżżejjed għalija biex nagħmel għalih. Il-maġi illi juruna natuh l-aħjar, natuh il-qima tagħna. U matul il-Vanġelu ta' Mattew se niltaqgħu ma' ħafna nies. Il-Jesqu lejn Ġesu forsi biex ifejjaqhom biex jitolbu ħniena, però jersqu lejh b'attitudni ta' qima, ta' adorazzjoni. Fost id-dixxipli meta nqabdu f'dik il-maltempata fil-Baħar tal-Galilija u Ġesu jikkmanda l-irjieħ u l-imwieġ u fid-daqqa u l-ħin issir kalma kbira, b'nazzi kbir, filli beżanin il-ħajerqu u filli għandek dak il-bnazzi. U dawk fid-dajsa meta ġarek jgħidilna adurawh.
u qalu verament int bin Alla. Int bin Alla. F'okkażjoni oħra meta Ġesu fejjaq wieħed imwiera tama minn twelidu għami. Ġesu għamel dalat taħniena fejqu. Dara ġabuh interrogazzjoni sħiħa l-Farizej saqsuh u daqalilhom ħaġa waħda naf. Qabel kont għami mista nara. Tifhem? Jismu Ġesu. Dana kaċċawh il-barra. Ġesu sema li kienu kixaħtuh il-barra u ma li sabu għallu temmen int f'bin il-bniedem u wieġeb qal u minnu Sinjur sabiex jinnemmen fih. Ġesu qallu int rajtu. Qabel kien għama, imsek qed jarah. Wiċċ in wiċċ qed jarah. Int rajtu infatti ma qed jitkellem miegħek daku. U qal nemmen jasid u għaduraħ. Ġesu aċċetta dik il-qima. Laqaħħa il-għaliex huwa l-ħallieq tagħna. Kontrast Pietru meta marant Kornelju dak forsi il-devozzjoni tiegħu inxteħed qarku b'teħ qudiemu Pietru qal umminem jibnida bħalek. U l-istess l-anġlu li wera l-viżjonijiet il-Ġwanni fuq il-gżira ta' Patmos, Ġwanni darbtejn inti nxeħed qudiemu x'aduraw qallu jien għaddej bħalek adura lil Alla. Ekku, meta naduraw lil Ġesu, meta nagħtu l-qima tagħna qegħdin naduraw lill-ħallieq tagħna. Il-ħallieq tagħna. Kollox sar bih u għalih. U ta' bilħaq il-ħajja tagħna ħassib is-sinifikat meta narfu iva f'dan l-intervent divin li Alla bagħat il-libnu għar-riskatt tagħna biex jirbaħna għalih innifsu. X'dispożizzjoni hemm fik? X'inhi attitudni tiegħek meta tisma' għal darb'oħra min jaf kemm il-darba smajt messaġġ li għandu x'jaqsam mat-twelid ta' Ġesu Kristu. X'inhi l-attitudni tiegħek? X'ikun għaddej f'moħħok? Forsi int oppost u avversiv kontra Ġesu bħalma kien Erodi, ma naħsibx għax kieku mintixaw. Però nafu nies illi letteralment l-isem ta' Ġesu ma jaħmluhx. Ma jaħmluhx. U jidaw bih. U jiżabilħuh. Dawn in-nies ukoll qatt jilwu l-irkoppa quddiem Ġesu Kristu. U għal kundanna tagħhom jistqarruh li huwa s-sit suprem. Is-sit suprem. Nerġa' ngħid x'inhi d-dispożizzjoni tiegħek forsi hija waħda ta' indifferenza, ta' bruda, bħalma kienu l-iskribi. L-iskribi kellhom it-tweġiba. Forsi Erodu wkoll ħarġ impressjona u kemm jafu dawn. L-Bibja jafuha fuq ponot subajhom. Frattant baqgħu mżewġa ma' stat, ma' politika korrotta. Baqgħu parti mid-dinja. Laqqas biss indenjaw ruhom u mu posthom biex imorru jaraw. Din l-indifferenza toqtolna. Din l-indifferenza, il-nuqqas ta' entużjażmu, kapaċi nkunu entużjasti għal logħba futbol, għal aħna naraw film, nibku. Nentużjażmaw, nemozzjonaw ruħna. Imma dwar il-ġrajja li se jirrakkontalna Mattew. Xut okulari, xut li ra bajnejh. U sema b'widnejh il-ġrajja ta' Ġesu. X'dispożizzjoni hemm fik forsi waħda ferventi għal Ġesu, hekk għandu jkun. U ringrazzaw l-Alla jekk hija hekk, bħal-mejja tal-maġi, illi nqalgħu minn posthom, ħejjew ruħhom għal vjaġġ skabrus, vjaġġ perikolus. Ma ħasbu dak iż-żmien kienet bravura kbira qed ivvjaġġa mijiet ta' mili biex propjament imorru, iżuru u jagħtu qima lil dan is-sultan. Kemm qiegħed tfittxu bħal magħmlu l-maġi, kemm qiegħed tfittxu Ġesu? Fl-Iskrittura, Ġesu ġilormu li qaleb il-Bibja fis-seklu 4 għal-Latin li sart il-traduzzjoni maġġura mbagħad fl-Ewropa. Għal-Latin. Jgħid il-Bibja hija l-benniena li fiha nsibu lil Ġesu. Trid issir trid tkun eċċitat dwar dan is-Salvatur, trid isservih aqra l-Iskrittura. Hemmhekk Mosè u l-profeti, s-salmi jiġdu favur tiegħu. M'għandniex bżonn il-fanfarunati pentekostali u karizmatiċi u
u mirakli inventati, m'għandniex bżonnhom. Meta il-Sinjur appella lill-Abraham qallu mela ibgħat il-Lażru li kien fiħdanu. Ibgħat il-Lażru biex imur jafża l-5 ħuti li għadhom fid-dinja li ma mhux huma wkoll jiġu f'dal post tat-tbatija. X'wieġbu Abraham? Abraham wieġbu għandhom il-Mosè u l-profeti ħajsimgħu lilhom. U li ħorraġa protesta u qallu ma jekk xi ħadd iqum jiżurhom mill-mewt jindmu. Abraham raġa insista u qallu jekk ma jisimgħux il-Mosè u l-profeti lanqas jemmnu imqar jekk xi ħadd jinbatilhom mill-mewt. Hawn għandna xhieda konvinċenti, xhieda illi Alla mhux biss wettaqa fl-istorja, imma għalilna u preparana għalija minn sekli ta' snin qabel. Sekli ta' snin. Mikea li jgħid speċifikament fejn kellu jitwet il-Messija. Betlehem tal-Ludija. U qabbel il-profezija l-oħra kollha u tara li jiffittjaw, jippontaw kollha infallibilment lejn Ġesu Kristu. Kif nistgħu ma nersqux lejh u nsibu il-pjaċir, il-ferħ, il-feliċità kollha fih. Għax hu mibgħut propjament biex ikun is-sultan tagħna, biex jiksibna lejh innifsu u biex jirrenja fuqna bil-ġustizzja u bis-sliem tiegħu.